88,853 euro. Din hija l-ispiża totali fuq safar li fih kien involut il-Ministru Karl Mifsud Bonnici u uffiċjali li sifru miegħu matul is-snin 2009-2010. Kienu mill-inqas 15-il destinazzjoni il-koll fl-Ewropa illi lehom sar dan is-safar. Fl-2009 il-Ministru Mifsud Bonnici għamel 12-il safra, waqt li fl-2010 is-safriet żdiedu għal 21. Total ta' 33 safra fuq medda ta' sentejn li fil-maġġoranza assoluta tagħhom kienu jvarjaw fit-tul minn ġurnata għal massimu ta' jumejn. Fl-2009 tispikka safra li l-Ministru tal-Intern għamel lejn Praga u Ruma f'Jannar l-iswiet 7,200 euro. Safra oħra lejn Franza bejn il-25 u s-26 ta' April l-iswiet 4,400 euro. Safra ta' ġurnata lejn Brussell swit 3,400 euro, waqt li ġurnata f'Ruma swit 2,600 euro. Fl-2010 tispikka safra illi saret f'April lejn Spanja. Din is-safra mill-14 sa' 16 ta' April swit 6,600 euro. Żewġ safrit oħra it-tnejn ta' jumejn, waħda lejn Franza u oħra lejn il-Lussemburgu, swew 3,200 euro l-waħda. Safra oħra bejn l-20 u 23 ta' Jannar ukoll fi Spanja swit 4,200 euro. Waqt li fl-2009 u fl-2010 Karl Mifsud Bonnici nefaq kważi 90,000 euro fuq safar, l-ispiża fil-qasam tal-intern illi huwa politikament responsabbli minnu ser tkun qed titnaqqas bi 3 miljun euro matul din is-sena.